Fih dan il-gvern qed tolqot ħażin il-qasam tal-proprjetà. Waqt il-programm Sibt il-Punt fuq One Radio li ddiskuta l-miżuri tal-budget brabta mal-proprjetà, il-Viċi President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Sandro Ketkuti fisser is-sitwazzjoni ta' inċertezza bħala daqqa ta' ħarta lill-industrija. Jekk l-elezzjoni se tittawwal, ħajna dussir f'Marzu l-elezzjoni. Din tfisser daqqa ta' ħarta fuq l-industrija. Għalli xifimni, illum hawnhekk hawn sitwazzjoni fej ħafna tranzazzjonijiet ma jistgħux isiru, ħafna kontratti ma jistgħux isiru. L-entrepreneur Malti diġà ilu sena indeċiż dis-sitwazzjoni politika. Din is-sitwazzjoni mhux qed tolqot biss lil min jiżviluppa l-bini, iżda lil dawk kollha li b'xi mod jaħdmu f'din l-industrija. Sandro Ketkuti qal li żieda ta' 5 euro fit-tunnellata fis-siment hija ostaklu ieħor għall-qasam tal-kostruzzjoni fi żmien li mhuwiex għaqli li żid l-ispejjeż għall-industrija. Semma wkoll it-tariffi tal-MEPA li ddeskrivihom bħala taxxa li tolqot lil kull min ikun qed jiżviluppa l-bini u li tifni u toqtol il-progress. Intant il-kellim laburista Rodrik Galdes qal li jekk is-settur tal-proprjetà jieħu daqqa ta' ħarta tmur lura l-ekonomija kollha ta' pajjiżna. Qal li x-xogħol prekarju u wieħed mill-fatturi li jaffettwaw l-investiment f'dan il-qasam. Il-problema li hemm hija fil-fond ta' kemm il-ħaddiem illum għandu impjiegi reliable, konsistenti li jtuh iċ-ċans li jieħu lons mill-bank u jkun jista' jixtri proprjetà. Għax hekk inti għandek ħafna familji llum li il-pajjiż qed jiġġenera impjiegi prekarji, dawn qed jirriflettu fuq il-mod kif persuna jista' jinvesti. Galdes qal li pajjiżna għandu jkompli jistimula l-qasam tal-proprjetà fuq bażi permanenti għax hija waħda mill-assi prinċipali tal-pajjiż u tal-familji. Din tkun opportunità li permezz tagħha l-ekonomija tista' tirpilja u tiġġenera aktar xogħol. Min-naħa tiegħu n-notaru kandidat laburista Joe Cilia spjega kif il-miżuri mħabbra bħat tneħħija tat-taxxi fuq wirt u donazzjonijiet ma japplikawx għal kulħadd. Miżura li ovvjament ma semmiġ fil-budget ukoll hija li ħajżdiedu l-kirjiet mill-ewwel ta' Jannar. Dawk li huma kirjiet biex ngħidlek li kienu l-antiki ngħidlhom jiena. Dawk se jerġa' jmisshom bir-rata ta' inflazzjoni tal-aħħar 3 snin. Jiġifieri ħajjolew matul is-sena li ġejja ħajħossuha daw in-nies kollha. Jiġifieri.